Malta ma tistax titħalla waħedha u żmien l-iskużi spiċċa bl-isfida umanitarja li ġib magħha l-immigrazzjoni, il-Maltin huma inkwetati u bir-raġun għax bħala pajjiż għamilna u għadna qed nagħmlu l-parti tagħna u bir-riżorsi tagħna diġà taħt pressjoni minħabba l-imxija tal-coronavirus. Il-pajjiżi Ewropej l-oħra għandhom jeġixxu issa qabel ma jkun tard wisq. Dan kien l-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt is-summit għal-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew li ddiskuta fost l-oħrajn it-talba ta' Adrian Delija biex l-Unjoni Ewropea tagħti priorità lill-isfida tal-immigrazzjoni regolari. Malta ma tistax terfa' dan il-pis waħedha. U allura arġajt tellajt fuq l-aġenda ewlenija ta' dan is-summit u appellajt bl-ikbar saħħa illi l-għajnuniet li għandhom bżonn pajjiżna huma immedjati, ma jistawx iħallu lil Malta waħedha. Is-summit iddiskuta wkoll l-isfidi marbuta mal-coronavirus bil-kap tal-Partit Nazzjonalista ifakkar kif pajjiżna l-oppożizzjoni qed tagħti l-appoġġ kollu tagħha lill-awtoritajiet Maltin tas-saħħa. Spjega kif il-partit immexxi minnu ressa wkoll numru kbir ta' proposti għat-tisħiħ tal-ekonomija lokali, buħut minn dawn twettqu mill-gvern. Madankollu għatem il-ħtieġa ta' aktar sosten finanzjarju u ekonomiku għall-eluf ta' ħaddiema u self-employed mill-quta. Meta tratta l-istadju li jkun imiss la darba tintem dill-imxija, Adrian Delija enfasizza fuq 4 punti prinċipali: is-sopravivenza, is-solidarjetà, is-sovranità u s-sostenibilità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna l-ħtieġa li bħala Unjoni Ewropea ikollna l-viżjoni dwar l-ekonomija u r-realtajiet ġodda wara l-pandemija biex ikunu salvati l-impjiegi u jinħolqu oqsma ekonomiċi ġodda. F'dan il-moment fejn id-dinja l-Ewropa, pajjiżna għaddej minn pandemija, emerġenza tas-saħħa, l-ewwel irridu naħsbu fuq survival, is-sopravivenza, li aħna naddu minn dan il-perjodu bl-inqas fatalitajiet possibbli, bl-inqas dannu possibbli. Kemm dak ta' saħħa kif ukoll dak ekonomiku. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wara tħassib tiegħu dwar l-aġir perikolus ta' xi gvernijiet Ewropej li bl-iskuża tal-kriżi preżenti qed jaħtfu taħt idejhom l-istituzzjonijiet ta' pajjiżhom u jgħaddu romblu minn fuq drittijiet fundamentali taċ-ċittadini tagħhom. Anka f'dan il-moment irridu naraw illi bl-iskuża tal-pandemija ma jistax ikun hemm gvernijiet fl-Ewropa illi jaħtfu iktar poter, kemm jekk huwa poter tal-istituzzjonijiet kif ukoll jekk huwa poter tal-medja fost l-oħrajn. Adrian Delija rrefera wkoll għat-tibdil fil-klima ikkawżata minn din il-pandemija u kif din tista' timpatta lid-dinja u lill-komunitajiet tagħna. Fl-istess waqt intqal li dan hu żmien ta' fost l-Istati Membri aktar minn qatt qabel, anke billi jsir baġit ġdid tal-Unjoni li jkun akbar biex isostni l-ekonomiji Ewropej.